Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura l-ftuħ tal-mini l-ġodda ta' taħt ir-roundabout ta' Santa Lucia. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu li mmarkat it-tlestija ta' proġett li jkumplimenta dak tal-Marsa Junction. Permezz ta' dan il-proġett issa hemm konnessjoni diretta bejn Vjal Santa Lucia ma' triq tal-Barrani tul ir-rotta ewlenija lejn in-naħa t'isfel ta' Malta u bekk tnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar b'aktar minn 30%. Dan huwa proġett li direttament tista' tħoss l-importanza tiegħu u kemm se jtejjeb mhux biss billi jtejjeb il-kwalità tal-arja dik hija importanti, l-miri ambjentali huma priorità għal dan il-gvern. Tifranka l-ħin biex tivvjaġġa, tifranka l-fuel biex tivvjaġġa li l-residenti tal-madwar se jkunu jistgħu joħorġu mid-dar tagħhom u jmorru lejn id-destinazzjoni f'anqas ħin. Dwar dan il-proġett li nbeda fis-sajf tal-2019, dan l-istazzjon tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta l-Inġinier Frederick Azzopardi. Huwa spjega kif il-kuntratturi tal-proġett qattaw aktar minn 80,000 tunnellata ta' blat biex jiffurmaw iż-żewġ mini twal 90 metru l-waħda. Dan sabiex imbagħad ibnew il-ħitan tal-ġnub tagħhom billi twaqfu 398 panew tal-konkos għoljin. Fl-istess waqt il-ħaddiema ffurmaw ukoll żewġ rampi ta' 130 metru li jaqdu Vjal Santa Lucia u triq tal-Barrani mal-mini kif ukoll 4 tlajja u nżul li se jwasslu għal roundabout ġdida fuq l-istess mini. Aktar kmieni dan ix-xahar Infrastruttura Malta listiet il-bini tal-istruttura tas-saqaf tal-mini b'tunnellati ta' konkos mifruxin fuq pjattaforma ta' 176 planka tal-predal imwiżna fuq 46 travu tal-konkos. Illum min irid jivvjaġġa lejn naħa t'isfel tal-pajjiż m'għandux għalfejn aktar jieqaf fir-roundabout magħrufa bħala roundabout ta' Santa Lucia imma jibqa' dejjem minn taħta u għalhekk fil-waqt li ħadd tkun qed tnaqqas mill-ħin tal-ivvjaġġar imma aktar minn hekk qed innaqsu bil-kbir l-emissjonijiet fl-inħawi ta' Santa Lucia, Ħalt Arxien u anke Raħa Ġdid. Waqt l-indirizz tiegħu f'din il-konferenza l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Bord sostna d-deċiżjoni għaqlija li dan il-proġett sar fl-istess żmien li qed isir tal-Marsa Junction. Bekk issa li jitlesta l-proġett tal-Marsa Junction dawk kollha li jitilgħu lejn Santa Lucia ser isibu toroq mexxejja permezz ta' dan il-proġett. Huwa rrimarka wkoll kif it-tnaqqis ta' ħin drastiku fi vjaġġar ser jissarraf f'aktar ħin tal-ħaddiema Maltin u Għawċin mal-familji tagħhom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi rrimarka l-ħidma sfiqa ta' dan il-Gvern sabiex ikompli attira il-fondi Ewropej. Fondi li ntużaw sabiex isostnu dan il-proġett infrastrutturali massiċ għan-naħa t'isfel ta' Malta.